Minkejja l-avvanzi fit-teknoloġija li kull ma jmur kollox qed isir diġitali, is-self tal-kotba mill-librariji pubbliċi rreġistra żieda fl-2016. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li s-sena l-oħra is-selfu 844,598 ktieb. Dan ifisser żieda ta' ftit inqas minn 9% meta mqabbel mas-self ta' kotba li sar fl-2015. F'dak li għandu x'jaqsam ma' xiru donazzjoni ta' kotba mill-librariji pubbliċi, dan ammonta għal 45,054 ktieb, żieda ta' 14.5% meta mqabbel mal-2015. Minn dawn 390 minnhom kienu e-books. Iċ-ċifri juru li x-xiri naqas marġinalment, tnaqqis li kien magħlub fid-daw li kien hemm ammont sostanzjali ta' donazzjonijiet. Iżda minkejja ż-żieda fis-self tal-kotba, l-2016 ġabet magħha tnaqqis fin-numru ta' membri ġodda. Fil-fatt, il-librariji pubbliċi rreġistraw 5,186 membru ġdid. Dan ifisser tnaqqis ta' 1,065 persuna, jew inkella 17% meta mqabbel mal-2015. Tnaqqis li kien irreġistrat kemm fl-adulti u b'mod speċjali fit-tfal. Fost l-iktar librariji mfittxija huma dik reġjonali ta' Birkirkara u dik ċentrali tal-Furjana. Librariji oħra reġjonali fosthom dawk ta' ħal-Qormi u tal-Mosta wkoll kellhom ammont sostanzjali ta' self minnhom iktar mill-librariji tal-Ferat. Fejn jidħlu dawn tal-aħħar, l-aktar li minnhom sar self kien hemm dawk ta' Marsa Xlokk, Marsa Skala u Nadur. L-istatistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika titkellem ukoll dwar il-kotba u perjodiċi li nataw lill-Librerija Nazzjonali ta' Malta. Fl-2016 dawn ammontaw għal 1025 biftit iktar minn nofshom ikunu kotba.